Il-kumpanija li tmexxi l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta l-MIA ħabbret li fl-ewwel nofs tas-sena l-ajruport laqa aktar minn 4 miljun passiġġier, żieda ta' 18.4% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-MIA Alan Borch qal li l-ajruport kellu prestazzjoni aħjar minn ajruporti oħra fin-nofsinhar tal-Ewropa fosthom l-Italja, l-Ġermanja u Spanja. Is-Sur Borch qal li din is-sena mistennija tkun sena rekord b'aktar minn 8 miljun u 400,000 passiġġier. Kuntenti li qed naraw swieq bħal l-Ingilterra li leħqu issa il-miri li kellna pre-COVID u qed naraw ukoll swieq oħrajn jiżviluppaw pass maġġel ħafna, pereżempju l-Italja, l-Polonja, ġifieri qed naraw żvilupp tajjeb ħafna. Ir-riżultati tħabbru fuq l-għadba tal-ġimgħa ta' Santa Marija, meqjusa bħala waħda mill-aktar ġimgħat impenjattivi għall-ajruport. L-istruttura tagħna bħalissa qiegħda taħt pressjoni meta naraw dan numru ta' passiġġieri, ġifieri ġieli f'ġurnata qed nilqu iktar minn 35,000 passiġġier kuljum. U fawwis ovvjament daw in-numri jitilgħu. Għandna ħafna nies on the ground biex nimmaneġġjaw il-different journeys li hemm through l-airport. Qal li dan it-tkabbir eċċezzjonali wassal għal żieda fit-dħul li qabeż is-66 miljun euro. Qal li dawn ir-riżultati poġġew lill-kumpanija f'qagħda finanzjarja b'saħħitha tant li l-ajruport se jqassam l-ikbar interim dividend sissa lill-azzjonisti tiegħu ta' 6 ċenteżmi għal kull sem. Il-kap ta' Sostenibilità u Analytics, Justin Baldacchino, żvelat pjan ambizzjuż biex l-ajruport inaqqas l-emissjonijiet tal-karbonju sal-2050. TVM News huwa infurmat li 23 miljun euro mill-investiment ta' 250 miljun euro mħabbar is-sena li għaddiet se jiġu investiti fatta proġetti sostenibli fosthom sistemi fotovoltaiċi ġodda biex tiżdied il-produzzjoni ta' enerġija mix-xemx u tibdil tas sistemi tad-dawl. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tat-Turiżmu Carlo Micallef fisser ir-riżultati bħala eċċellenti. Irrimarka li tkabbir fil-waslit tat-turisti f'Malta ġejjin minn swieq differenti.